il-tqajna għal dan il-bulletin mediku dwar il-COVID. Jekk inħarsu lejn dak testijiet li għamilna l-bira, fejn għamilna 2840 tests, ir-riżultaw 96 każijiet ġodda. U allura t-total ta' każijiet issa huwa ta' 10,980 każ. Kellna wkoll numru ta' nies li fiequ, infatti kellna 87 persuna li fieq, u t-total ta' nies li kellhom il-COVID u issa fiequ huwa ta' 8,935. Sfortunatament ukoll kellna iktar imwiet u t-total ta' imwiet sa' issa huwa ta' 166 u allura t-total ta' każijiet li huma attivi huwa ta' 1,879 fejn qegħdin naraw li issa nżilna taħt it-2000 cases. Mill-bira sa' issa kellna żewġ imwiet oħrajn fejn kellna anzjan ta' 75 sena li kien ikkonfermat pożittiv għal COVID fis-27 ta' Novembru u miet il-bira fir-residenza ta' San Vincenz de Paul. Kellna wkoll anzjan ieħor ta' 96 sena li kien pożittiv għal COVID konfermat fit-28 ta' Novembru u miet il-bieraħ fl-Isptar Mater Dei. Ngħaddi l-kondoljanzi lill-qraba u ħbieb ta' dawn iż-żewġ anzjani. Jekk inħarsu lejn is-sitwazzjoni fil-isptarijiet tagħna għandna total ta' 186, fl-ITU għandna 17 il-każ, fl-Infectious Diseases Unit ta' Mater Dei għandna 7 każijiet, f'wards oħra ta' Mater Dei għandna 36 każ, l-Isptar Boffa għandna 16 il-każ, St. Thomas għandna 18 il-każ, Karen Grek għandna 7 każijiet, il-Good Samaritan għandna 80 każ, Mount Carmel għandna 3 każijiet u l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex għandna 2 każijiet. Il-total ta' każijiet bħalma jkun mistenni li huwa l-kumulattiv qiegħed jiżdied, però jekk tħarsu naqra lejn il-graf qegħdin naraw li l-steepness ta' din il-graf m'għadix daqshekk qawwija daqskemm kienet fil-ġimgħat li għaddew. Infatti din il-figure turi propju il-każijiet li kien qed ikollna ġodda u qegħdin naraw li f'dan l-aħħar ġimgħat kellna sitwazzjoni fejn kien hemm stabbilta, imma mbagħad bil-mod il-mod issa qegħdin naraw li niżlu xi ftit il-każijiet ukoll. Infatti is-7-day moving average huwa ta' 98 li għal dal-aħħar ġimgħat issa nżilna taħt il-100 u propju huwa kollu impatt ta' dawk il-miżuri li kienu qed jittieħdu u anke l-impatt li għandek in-nies li huma qegħdin propju jsegwu dawn il-miżuri u anke l-impatt fuq il-fatt li inti tkun qed tinvestiga każijiet mill-ewwel u anke tagħmel contact tracing allura dawn huma kollha l-istrateġiji li qegħdin fil-post biex aħna nżommu kemm jista' jkun in-numru ta' każijiet li huma stabbli. Aħna iffukajna mill-bidu ħafna biex nagħmlu t-testijiet u anka li kemm jista' jkun inżommu n-numru ta' każijiet li huma pożittivi kemm jista' jkun baxx għaliex nitalmu ħafna anka minn x'iko qed jiġri f'pajjiżi oħrajn. Infatti jekk propju tħarsu lejn din il-graf x'qiegħed jiġri, rajna stampa ta' il-positivity rate x'jiġri, ġifri meta jkollok in-numru ta' każijiet li joħorġu pożittivi imqabbla ma dak it-total ta' testijiet li inti tagħmel u jekk qegħdin naraw ċara u jekk qegħdin naraw il-positivity rate ta' ħafna pajjiżi oħrajn kif baqgħu tilajn il fuq u mbagħad meta tħares lejn Malta bqajna pjuttost rata stabbli ta' birthware bħalissa qegħdin 3.9. Ġifieri aħna kull mit-swab li aħna nagħmlu jkollok jisu kważi 4 persuni li jkunu pożittivi. Jekk tħares positivity rate ta' pajjiżi oħrajn qegħdin ikunu għolin ħafna minnhom anke jkollhom 40%. Allura rridu naħdmu biex aħna nkomplu nagħmlu dawn it-testijiet u nkomplu il-positivity rate tagħna dejjem tinżamm kemm nistgħu jkunu baxxa. L-għan huwa li aħna nipproteġu lil dawk popolazzjoni li għandhom iktar età avanzata u li jkunu iktar friskju li jkollhom komplikazzjonijiet u żammejna dejjem għajnejna fuq dawk l-istituzzjonijiet fejn inti għandek in-nies li iktar huma miġburin ma' xulxin u bħalma rajna kellna diversi tifqiegħat fid-djar fejn dawn mill-ewwel ġew identifikati u kemm tista' tikkontrolla. Infatti bħalissa qed naraw li dan l-aħħar ġimgħa naqsu ftit il-trasmissjoni qawwija li kellna qabel f'dawn id-djar u bħalissa għandna 6 każijiet fejn qed homes fejn qed ikollna każijiet li qegħdin ikollhom iż-żieda fil-każijiet.
U mbagħad għandna xi ftit homes oħrajn li jkollhom xi każ jew tnejn li dawk mill-ewwel jiġu iżolati u mill-ewwel tittieħed l-azzjonijiet biex nikkontrollaw is-sitwazzjoni. Fil-komunità wkoll bqajna bix-xenarju fejn għandna l-iktar trasmissjoni fejn għandek il-persuni li jgħixu fl-istess dar għaliex inti jkollhom kuntatt ma' xulxin u nappellaw lill-pubbliku speċjalment fejn hemm każijiet li huma pożittivi biex noqogħdu attenti meta l-każ ikun qiegħed jinżamm id-dar biex nieħdu l-miżuri kollha meħtieġa biex nevitaw kemm nistgħu lil kumplament tal-familjari li huma wkoll jimirdu, speċjalment jekk hemm nies anzjani fid-dar jew inkella nies li huma iktar friskju minħabba komplikazzjonijiet li diġà huma għandhom. Il-każijiet attivi tal-COVID ukoll bħalma qegħdin naraw rajna żieda, però issa qegħdin naraw nuqqas għaliex qed ikollna nies li jfiequ u anke n-numru ta' każijiet pożittivi li qed ikollna ta' kull ġimgħa huwa issa inqas minn li kien qed ikollna f'ġimgħa oħra u allura issa tul din l-aħħar ġimgħa inżilna taħt l-2000 każ li huwa propju attiv bħalissa. Għawdex ukoll bqajna jkollna każijiet. Infatti bħalissa minn dawk il-każijiet attivi għandna 55 każ li huwa minn Għawdex. Jekk naraw x'qiegħed jiġri propju meta tħares lejn l-etajiet tal-persuni, din il-ġimgħa l-iktar każijiet li qed ikollna li huma prevalenti kienu f'dak l-etajiet ta' bejn 25 u 44 sena, ma speċjalment naraw pik ta' l-età bejn 25 u 34 sena u hawnhekk rridu noqogħdu attenti għaliex propju dawn nies ikunu nies l-iktar li jistgħu jkunu joħorġu, l-iktar nies li propju jkunu qegħdin fuq il-postijiet tax-xogħol u allura rridu noqogħdu attenti li kulħadd għandu jieħu ħsieb il-vulnerabbli u l-anzjani importanti minħabba iktar riskju li huma jkollhom komplikazzjonijiet jidħlu l-isptar u anke bħalma rajna l-imwiet. Imma anke ta' etajiet iżgħar ukoll jista' jkollok konsegwenzi, però wkoll dawn in-nies ikunu qegħdin jikkontribwixxu għat-trasmissjoni fil-komunità, allura huwa kulħadd li jrid jieħu l-prekawzjonijiet kollha meħtieġa. U jekk inqablu x'ġara din il-ġimgħa mal-ġimgħa ta' qabel qegħdin naraw li peress li kellna inqas każijiet, qegħdin naraw li fl-etajiet kollha kellna inqas każijiet, però ma tantx kien hemm differenza f'dik l-età ta' bejn 25 u 34 sena li kompli nisħaq fuq il-pont ta' qabel li rridu noqogħdu attenti għall gruppi kollha meta qegħdin nitkellmu fuq trasmissjoni. Fatti l-average age li kellna tal-każijiet li kellna din il-ġimgħa kien ta' 43 sena. Jekk inħarsu lejn l-imwiet li kellna mill-aħħar bulettin mediku li kellna l-ġimgħa l-oħra kellna 17 il-persuna li miet. L-etajiet kienu kellna 2 persuni bejn 60 u 69 sena, 4 persuni bejn 70 u 79 sena, 6 persuni bejn 80 u 89 sena u 5 persuni il-fuq minn 90 sena. U bħalma qegħdin taraw aħna l-pik tal-każijiet li mietu kienu iktar fl-anzjani u għalhekk importanti li dejjem nipproteġuhom. Infatti l-maġġor parti kienu fl-irġiel, dejjem rajna li iktar kellna każijiet fl-irġiel u l-iktar li kellna każijiet sa issa bħala mwiet kienu fil-age group bejn 75 u 84 years. Komplejna t-testijiet, bħalma qegħdin taraw aħna komplejna nsaħħu t-testijiet tagħna biss fil-ċentri li għandna, fil-ħabs li għandna kemm Malta kif ukoll li għandna f'Għawdex u kif ukoll bir-rapid testing li għandna fl-ajruport u kif ukoll li għandna f'Boffa Hospital. Nfakkarkom u nappellalkom li rridu nkomplu għaddejjin bil-miżuri ta' prevenzjoni. Tallimna ħafna tul il-pandemija minn meta bdejna, tallimna kif aħna bil-miżuri li nagħmlu ta' prevenzjoni nkunu qegħdin nistgħu innaqsu n-numru ta' każijiet li għandna. Huwa importanti ħafna issa li ġejjin dawn iż-żminijiet fejn n-nies ikunu qegħdin jippreparaw propju għall-miliet, mistax oħra bħallum il-ma min irid ikun il-miliet u allura naf li jkun hawn nies ikunu qegħdin jippjanaw, però intom tippjanaw ejja noqogħdu attenti li dan il-miliet ikun miliet li aħna nibqgħu niftakruh bħala miliet li aħna ipproteġejna l dawk in-nies li iktar huma qalbna, proteġejna lil ħbib tagħna u proteġejna lil familjari tagħna. Għaliex niftakru li d-distanza soċjali hija importanti ħafna li inti jkollok id-distance bejn persuna oħra ta' 2 metri jibqa' hemmhekk. Nagħmel appell ħafna għal dawk in-nies li forsi qegħdin jippjanaw anke xi ikliet id-dar tagħhom bħalma semmejna
Irridu nżommu man-nies mal-household tagħna għaliex jekk int ħajkollok nies oħrajn mistednin ħatkun qiegħed iġib nies li s-soltu ma jkunux flimkien u allura riskju li trasmettu lil xulxin. U niftakru wkoll li inti jekk ħatpoġġi madwar mejda distanza ħatkun qrib, allura dal-distance ta' 2 meters huwa diffiċli, jekk inti qiegħed tiekol ma tistax tilbes il-maskra, allura mezzi ieħor ta' protezzjoni ma jkunx qiegħed hemmhekk u wkoll jekk jinvolvi alkohol hemmhekk ħajkun hemm impatt ukoll fuq kemm persuna ikun qiegħed jobdi mar-regolamenti li għandna. Allura l-appell tiegħi huwa li nżommu mal-household members li għandna tagħna s-soltu biex aħna nkun nistgħu nagħtu l-aqwa rigal lil dawk il-familjari tagħna. Hemm ħafna mezzi kif nistgħu nikkomunikaw, tieħu piċir tara familji li jitkellmu u jaraw li huma jistgħu anke jiltaqgħu online, huwa miliet li nistgħu ngawduh fis-sabiħ tiegħu imma wkoll li noqogħdu attenti biex nipproteġu lill-pubbliku. Punt ukoll importanti huwa li qegħdin ikollna mistoqsijiet fuq in-nies li jistaqsuna isma' jien nista' nagħmel swab test u allura dak ngħid mela jiena għamil swab test dan ġie negattiv allura nista' mmur niekol għand xi ħadd ieħor, nista' immur niltaqa' ma' persuni li huma barra mill-household tiegħi. Dan huwa perikolus ħafna. Għaliex meta inti bħalma dejjem edna tagħmel swab, inti hemmhekk tkun qiegħed taqbad mill-persuna jekk għandux biżejjed partiċelli tal-mikrobu li jista' jaqbdu permezz tat-test. Però bħalma nafu ġieli jkollok sitwazzjonijiet fejn inti qatt m'għandekx biżejjed mikrobi il-partiċelli tal-mikrobu fil-gerżuma biex it-test ikun jista' jaqbdu. U mbagħad ikun jista' jkun li sakemm inti ħatkun qed tiltaqa' ma' persuni oħrajn u mbagħad inti tkun infettiv. Allura dan huwa riskjus li inti tagħmel test biex inti tkun żgur li inti tista' tmur x'imkien. Infatti l-Aqda Dinjija tas-Saħħa mill-bidunet kienet wissietna u qaltilna tużawx dan li ħafna nies ħasbuh immunity passport. Li inti tagħmel test allura tgħid mela jiena m'għandix il-mikrobu mela jiena safe. Muwa xejn minnu u minn hawn nappellalkom biex noqogħdu attenti biex it-testijiet nużawhom għal meta aħna għandna bżonn, it-testijiet nużawhom għal meta għandek is-sintomi biex naraw jekk inti intix pożittiv u għandek bżonn il-kura u mhux biex naraw jekk aħna nistgħux immorru b'nadi oħra. Fakkarkom l-użu tal-maskri kemm irnexxilna permezz tal-maskri li nkun nistgħu bil-miżuri kollha flimkien innaqsu propju r-rata ta' trasmissjoni u allura l-appell huwa biex nibqgħu nużawhom u nużawhom sewwa. Ġieli tara nies li ma jkunux qegħdin jilbsu l-maskra sew u anke tara ħafna nies li jkunu qegħdin immissu l-maskra ħin kollu. Importanti li l-maskra li tilbsu maskra li tiġik tajba tiffitja ma' wiċċek kollu u maskra li tkun qiegħda komda għalik. Hand hygiene, dejjem nenfasizzaw fuq l-importanza li naħslu jdejna fejn m'għandniex aċċess għas-sapun u l-ilma nkun nistgħu nużaw is-sanitizer. Anka il-testijiet li qegħdin nagħmlu fil-ajruport tagħna, komplejna aħna saħħaħnihom billi daħħalna rapid testing, allura nkun qegħdin nagħmlu iktar it-testjar u anke bħalma ħareġ ukoll illum press release dwar l-lista tal-Amber List. Dawn huma dawk il-pajjiżi li l-passiġġieri li ġejjin u Malta jridu jġibu test magħhom tal-PCR li huwa negattiv. Bħalma qegħdin taraw il-lista li ħreġna llum hija pjuttost twila. Aħna din naħdmuha skont kemm ikun hemm iktar riskju f'dak il-pajjiżi u żidna wkoll dan il-lista kollha li huma l-lista kollha li huma jaqbżu threshold tagħna għaliex anke żidna dawk li huma fejn m'għandniex direct flights għaliex jista' jkun forsi jkun hemm xi żieda fil-flights, jista' jkun li jkollok nies li jkollhom connection flights, u allura importanti li aħna nkunu preparati wkoll biex aħna nipproteġu il-komunità Maltija li għandna u Malta anke minn nies li jkunu kemm barranin ġejjin Malta manka forsi Maltin li sifru ġejjin lura. U din hija propju l-lista kollha ta' dawk il-pajjiżi fejn hemm bżonn li jkun hemm it-test li jsir ta' PCR li jġibu il-ċertifikat magħhom li huma negattiv. U mbagħad l-ajruport aħna dawk li għal xi raġuni ma jkunux ġabu il-test tal-PCR magħhom aħna nagħmluhom mbagħad ir-rapid test. U
Infatti din il-ġimgħa mill-4 ta' Diċembru sal-10 ta' Diċembru għamilna 1286 u minn dawn kellna 7 li huma pożittivi. Fakkarkom li jekk tiżviluppaw xi sintomi mill-ewwel kellmu li t-tabib tagħkom jew inkella ċemplulna fuq il-111. U nappella minn hawn għal dawk l-anzjani li ħafna drabi kollok sintomi li forsi persuna ma jindunax li għandu l-COVID. Jista' jkun li jitlalek darba d-deni jew inkella jitlalek ftit jew ma jitlalek xejn jew imma tħoss li inti għandek sintomi li huma differenti minn tas-soltu. Nappellalkom speċjalment l-anzjani u dak li għandhom mart kroniku biex mill-ewwel kellmu t-tabib jew inkella ċemplulna għaliex jista' jkun il-COVID u inti forsi ma kellekx suspetta għalih. Aħna qed inkomplu nsaħħu iktar il-mod ta' kif nistgħu ngħinukom biex kun tistgħu tagħmlu t-test. Infatti, aħna wkoll għamilna mezz ieħor ta' kif tistgħu tibbukkjaw it-test tagħkom, ġifieri kif tagħmlu ir-request tal-iswab. Infatti, għandna website li jisimha covidtest.gov.mt fejn persuni li huma jużaw il-computer u għandhom email ikun jistgħu jidħlu f'dan is-sit covidtest.gov.mt u hemmhekk kun tista' tirreġistra biex isirlek swab test. Li jiġri hija li inti ddaħħal l-email address tiegħek u mbagħad ħatkun qed tirċievi email lura b'code biex aħna hawnhekk ikunu żguri li n-nies huma ikunu qegħdin jibbukkjaw it-test huma. Allura dan ikollna forma ta' security wkoll. U la darba mbagħad dak il-ħin stess tkun qed tirċievi l-code fuq l-email tiegħek, inti iddaħħal dan il-code, tirċievi messaġġ bħal dan it-tip li qegħdin naraw propju fuq din l-slide, iddaħħal dak il-code tiegħek u mbagħad mill-ewwel titlalek fejn inti tista' tdaħħal id-dettalji tiegħek. U hawnhekk iddaħħlu d-dettalji tagħkom li inkludi l-isem il-kuljum, l-ID, ukoll l-address tagħkom u dettalji personali. Umbagħad li jiġri tissubmitja din ir-request u mbagħad aħna mill-call center tagħna inċemplulek biex aħna nkun nistgħu propju nibbukkjawlkom u ntukom l-appuntament għall-swab test. Aħna nisperaw li din tkun tista' tiffaċilita iktar il-mod ta' kif persuna jkun jista' propju jibbukkja t-test ukoll u għandna nies li huma dedikati propju biex huma jkunu qegħdin iċemplu lil dawn in-nies li jkunu qegħdin jagħmlu dawn l-online requests. L-alert tagħna, l-COVID alert Malta tal-contact tracing għadna qiegħda għaddejja u nkomplu ninkoraġixxu n-nies biex propju ikun jistgħu jiddownloadjaw din l-app. Infatti sa issa kellna 87,079 persons li downloadjaw l-app fuq il-mobile tagħhom li dan huwa ekwivalenti għal 18% tal-popolazzjoni u kellna 416 li propju daħlu l-code fil-mobile tagħhom u minn hemmhekk ikun tela il-messaġġ biex propju n-nies li kellhom kuntatt mal-persuna jkun jistgħu jiċemplu wkoll biex jagħmlu t-test u jiraw x'inhi s-sitwazzjoni tagħhom. Issa li qegħdin noqorbu lejn il-vaccines, li fl-aħħar din noqorbu lejn mod ieħor ta' kif aħna nkun nistgħu nikkontrollaw din il-pandemija li kienet saret ħafna ħidma. Infatti l-Unjoni Ewropea għamlet kuntratti ma' 6 kumpaniji li huma dawn l-AstraZeneca, Sanofi, Johnson & Johnson, Pfizer, BioNTech, CureVac u Moderna. U bħalma ħabbarna wkoll għandna l-iktar vaccines li huma avvanzati fejn dawn propju applikaw ukoll mal-European Medicines Agency huma dik il-vaccine tal-Pfizer u tal-Moderna u allura Malta flimkien ma' pajjiżi oħrajn nistennew li toħroġ riżultat favorevoli dawn ħajiltaqgħu u jagħtu riżultat propju lejn l-aħħar ta' Diċembru allura bekk la darba jkun hemm il-liċenzjar ta' din il-vaccine. Hekk ukoll Malta bħal pajjiżi oħrajn jibda jkollna l-ewwel vaccines propju f'Jannar. Fakkarkom x'inhu l-iskop tat-tilqima f'xenarju li għandna ta' pandemija tal-COVID. L-ewwel skop huwa li naqsu n-numru ta' nies li jkunu qegħdin jidħlu l-isptar u n-nies li jkunu qegħdin imutu. U allura nkunu qegħdin nipproteġu l dawk il-sezzjoni tal-popolazzjoni li l-iktar huma vulnerabbli kemm minħabba l-kondizzjonijiet tagħhom u kif ukoll minħabba li huma jkunu jaħdmu f'postijiet kliniċi fejn inti għandek iktar riskju li jkollok persuni li huma pożittivi.
u anka biex nipproteġu s-sistema tas-saħħa ħalli aħna nkomplu nistgħu nagħtu dak is-servizzi kollha li għandna bżonn. U eventwalment imbagħad la darba jkun hawn vaccines biżżejjed biex inkopru l-popolazzjoni u mbagħad tibda tara li jkun hemm innuqqas fit-trasmissjoni wkoll. U għabbażi ta' dawn il-main aims u obġettivi li għanna tal-vaccine, anka skont ukoll kif l-Unjoni Ewropea ħarġet ukoll il-vaccine strategy, aħna Malta għamilna prioritizzazzjoni bħal propju ġi imħabbar ukoll mid-Deputat Prim Ministru nhar it-tnejn li għadda fil-Parlament, il-prioritization tagħna kien ibbażat fuq dawn il-prinċipji. U allura l-ewwel grupp ta' nies li ħajkun qiegħed jiġi offrut il-vaccine gruppi skont ma jkunu qegħdin jaslu t-tilqim huma l-healthcare workers li jaħdmu f'postijiet kliniċi, dawk in-nies li jaħdmu wkoll f'postijiet fejn inti għandek long term care, ġifieri hawnhekk għandna d-djar tal-anzjani, għandna wkoll id-dar fejn hemm ukoll nies li ibatu kundizzjonijiet mentali. Il-persuni u nifisom li jgħixu f'dawn l-istituzzjonijiet bħalma semmejna djar tal-anzjani, għaliex bħalma rajtu kellna tifqijat hemmhekk allura rridu kunu minn ta' qudiem nipproteġuhom u nibdew mill-iktar grupp li l-iktar huwa anzjan dawk il-grupp ta' nies li huma il fuq minn 85 sena. Ġifi dawn ħajkunu l-ewwel grupp. Kif jaslulna iktar tilqim u mbagħad inkunu qegħdin inkopru wkoll komplement tal-frontliners li għandna diversi frontliners li kienu qegħdin jaħdmu mill-qrib ta' din il-pandemija, persuni mbagħad il fuq minn 80 sena. Mbagħad għandna t-tielet cohort dawk in-nies li jbatu mart kroniku, aħna bħalissa wkoll għandna lista ta' nies li qegħdin niġbruha dawk li għandhom mart kroniku, nies ta' bejn 70 u 80 sena u l-istaff tal-iskejjel u l-child care centers. U mbagħad nduru għal dawk li għandhom il fuq minn 55 u mbagħad eventwalment kun nistgħu nlaqmu l-kumplament tal-popolazzjoni kollha. U dawn l-staggered approach li għamilna prioritizzazzjoni aħna nkun nistgħu propju nilħu dawk il-gruppi l-iktar li propju għandhom bżonn. Minn hawn nixtieq nappella lill-pubbliku biex nkunu qegħdin insegwu l-istruzzjonijiet li qegħdin joħorġu wkoll mill-awtoritajiet tas-saħħa u anka awtoritajiet oħra reputabbli bħal pereżempju l-Għaqda Dinjija tas-Saħħa, l-ECDC, u anka jekk inħarsu lejn websites ta' pajjiżi oħrajn inħarsu lejn dawk il-websites li huma ta' awtoritajiet ta' gvern. Għaliex nifhmu li bħalissa bħal kull meta jkun hemm tilqima ġdida jkun hemm ħafna għejdut dwarha u rridu noqogħdu attenti għaliex aħna ma nistgħux ikollna dawn l-għejdut għaddej fuq affarijiet li mhumiex ibbażati fuq evidenza. Aħna qegħdin nistennew l-European Medicines Agency li tina l-go-ahead li nkun nistgħu nlaqmu għaliex hemmhekk aħna nafu li l-EMA tkun propju ħarset lejn il-kwalità tal-vaccines kemm dawn il-vaccines jaħdmu kif ukoll fuq is-safety. Ħalli bekk aħna nkunu żgur li l-vaccine li nkunu qegħdin nipprovdu tkun dik il-vaccine li tkun propju awtorizzata. Grazzi. Naddu għal messaġġ bl-Ingliż. Welcome everyone. This is the COVID bulletin for today. Yesterday we performed 2,840 tests, and from these tests, 96 persons resulted positive. So the total number of tests is 10,980. We had 87 recoveries, so the total number of recoveries is 8,935. Over the past 24 hours, we had another 2 deaths, so the total number of deaths now is 166, and we have 1,879 people who are active cases of COVID. I would like to remind everyone of all the precautions which we need to take. In 2 weeks' time, it will be Christmas, so I appeal to everyone to take care in planning your Christmas festivities. It is very important to stick to your household because we know that you can have people who are positive for COVID, however are asymptomatic, and they can easily transmit it to others, especially if you are within closed environments and without social distancing and without using a mask. And especially, I appeal also for protection of the vulnerable people, those people who are elderly and those people who have chronic diseases. I would like to also inform you about the vaccination program.
whereby the main scope of the vaccination program is to actually decrease the morbidity and the mortality, which is the main scope. Also to protect those people who are most vulnerable and protect the healthcare system. And this is the strategy for vaccination in Malta as we get staggered lots of vaccines along the way. The first priority group will cover the healthcare workers and people in long-term facilities, people living in long-term facilities, and persons aged over 85 years of age. For the second cohort, we will have all the other frontliners, people aged between 80 and 85 years. Then we will continue with people with chronic illnesses, people between 70 and 80 years of age, staff in schools and childcare centres, and eventually people who are over 55 years of age, and eventually the whole of the population. For these groups, we will be sending letters at home to the people so that we will inform you about the date and the time of the vaccination and also the location when due course we will be nearing the availability of the vaccines. So I would like to thank everyone and also keep safe and keep to the mitigation measures. Thank you. Naddu għal mistoqsijiet tal-ġurnalisti. Insellimlek, Professur Gawċi, hemm Portelli minn One News. Għandi żewġ mistoqsijiet. Kif ir-rata ta' każijiet pożittivi f'pajjiżna qed titqabbel ma' pajjiżi oħra Ewropej? U t-tieni mistoqsija b'mod uffiċjali għalkemm għaddu fi stadju bikri. Dawk li jitlaqmu f'pajjiżi oħra, x'effetti qed juru wara li jieħdu t-tilqima? Grazzi. Bħalma wkoll u rejt slide jekk tħares lejn il-positivity rate ta' Malta, but ieħor bħalissa qiegħda 3.9, ġifieri aħna dan tinħadem kull ġimgħa u wkoll tiġi ppubblikata fuq is-sit mill-ECDC u l-positivity rate ta' Malta baqgħet dejjem pjuttost stabbli u bħalissa qiegħda 3.9. Għandna pajjiżi oħrajn li għandhom positivity rate li għolja ħafna, anke minnhom li qegħdin fuq minn 40. U allura aħna qegħdin naraw li dawk il-miżuri jkunu qegħdin jaħdmu anke meta inti tara l dawn is-sitwazzjoni tkunu stabbli. Anke jekk tħares il-numru ta' każijiet li qed ikollna, aħna bħalissa l-aħħar reported mill-ECDC għandna 287 per 100,000 population 14-day cumulative average. Li bot wieħor jekk tħares lejn il-pajjiżi qegħdin it-23rd case. Jekk issa qegħdin naraw diġà għandna esperjenzi fejn għandna nies li qegħdin jitlaqmu, infatti l-Ingilterra diġà bdew it-tilqiem ukoll, u jekk tħares lejn is-side effects li sa issa huma affarijiet li huma xi ħaġa mistennija li jista' jkollok ftit ħmura fejn inti tagħti l-injection jista' jkun jitla ftit deni, qegħdin jaraw ukoll li qed ikun hemm assoċjazzjonijiet ma' persuni li jista' jkunu jħossuhom għajjenin, però dawn huma sintomi li jkunu minimi ħafna u li huma xejn meta inti tikkomperja ma' x'jista' jiġrilek jekk inti tieħu l-infezzjoni. Tara wkoll li jista' jkun hemm xi ftit side effects li jistgħu jkunu gravi, però dawn bħalma rajna anke mill-clinical trials mhumiex affarijiet li huma komuni ħafna meta tikkomperja l-numru ta' vaccines li jkunu qegħdin jingħataw. Good afternoon, Professor Charmaine. Giamaghi from Times of Malta. Will those who are vaccinated continue to be required to wear masks and follow social distance? And a second question, you mentioned earlier the COVID-19 amber list. Could you explain in a bit more detail why exactly the list has been doubled? Thank you. Okay. Iva. Mela, fuq din mistoqsija tajba ħafna u importanti. Mela, la darba aħna nibdew inlaqmu, hemmhekk aħna bħalma semmejtilkom lan huwa li nipprevenu li inti jkollok il-marda tal-COVID. Allura tkun qed tippreveni li inti persuna jkun qiegħed ikollu komplikazzjonijiet u anke li propju jista' jispiċċa l-isptar jew inkella jista' jmut ukoll. Rridu niftakru li sakemm inti l-persuna jibni l-immunità, ħajdum ftit ġranet sakemm jibni immunità mill-ewwel doża tal-vaksin, u mbagħad wara 21 days irid jieħu mbagħad doża oħra, allura hemmhekk tkun qed tibboostja l-immunity u trid propju mbagħad tistenna biex inti jkollok ukoll l-effett tat-tieni doża li inti propju tkun ħadd. Però
la darba mbagħad inti għandek nies li huma ġew vaccinated, inti dal-persuni xorta jridu jibqgħu jilbsu il-maskra u jżommu d-distanza soċjali għaliex iridu niftakru wkoll li aħna rridu nkomplu nżommu l-kontroll ta' din is-sitwazzjoni sakemm eventwalment aħna nkunu laqqamna lil maġġor parti tal-popolazzjoni biex eventwalment inti jkollok imbagħad herd immunity u eventwalment ikollok nuqqas ta' trasmissjoni u l-mikrobu jkun nistgħu ngħidu li mbagħad naqas u eventwalment allura tkun tista' mbagħad bil-mod tibda tilliftja dawn il-miżuri wkoll anke li għandna ta' postijiet li huma magħluqin u dan kollu. Però li nixtieq ukoll hija li tallimna ħafna minn din il-pandemija. Pereżempju, il-fatt li aħna ma noħorġux jekk nkunu ma nifilħux, il-fatt li nużaw iktar il-mezzi ta' iġene l-ħasil tal-idejn, dawn huma affarijiet l-importanti tallimnihom fil-pandemija u rridu nibqgħu nużawhom għaliex dawn nistgħu nevitaw ħafna mart ieħor. Fuq l-amber list, mela, forsi qabel kienu joqogħdu fi slide waħda, però llum rajna lista li propju kif qed tajjeb inti huma doppja. Aħna kellna diversi pajjiżi li kienu diġà qegħdin hemmhekk fl-amber list, ma konniex qegħdin insemmuhom għaliex dawn ma kienx hemm id-direct flights għal Malta, però ħassejna li anke issa l-fatt li jista' jkun li jkun hemm nies li minħabba li propju ġejl-miliet forsi hemm min iddeċida li xorta jsifer, hemmhekk iridu nkunu iktar żgur li jista' jkun hemm iktar nies li jsifru allura żidna dawk il-pajjiżi kollha li propju qegħdin fuq il-lista li jista' jsir it-travel minnhom. Però dawk il-lista ta' pajjiżi li propju l-positivity rate qiegħda iktar għolja u allura jista' jkunu iktar ta' riskju għal Malta. U għalhekk inti qed tara li l-lista żdiedet biex inkludejna dawk il-pajjiżi kollha inklużi even dawk li m'għandhomx direct flights għal Malta. Il-War Nofsinhar tajjeb, Professor Gawci, għamilt referenza għax-xahar ta' Jannar għall-ewwel fażi tal-vaċċin. Ma nafx jekk tistax tagħtina data forsi aktar preċiża fis-sens l-ewwel ġimgħa lejn l-aħħar tax-xahar fejn bejn u ieħor u qed tagħmel referenza anke għal ġibtu l-kollega tiegħi għal 21 jum għat-tieni injection. Dak ifisser illi meta qed nifhem sew li meta ħajkun qed jasal allura l-ewwel vaċċin ħajkolkom l-awtoritajiet ħajkolkom iż-żewġ dozi available jew jista' jkun hemm fil-bidu jista' jkun hemm xi ftit ta' delay minn dawk il-21 days. Iva, grazzi, importanti ħafna. Mela fuq id-data eżatt, ma tkunx tista' tgħid eżatti għaliex nridu niftakru li aħna niddependu ħafna minn dak l-awtorizzazzjoni li ssir min-naħa tal-EMA, però nafu li fit-29 ta' December ħajkun qegħdin jiltaqgħu allura jkun mistenni li inti jkollok fl-ewwel ġimgħa li propju inti jkollok il-vaccines available. Però id-data eżatta titħabbar iktar qrib għaliex forsi persuni jgħidu mhux daqt naslu lejn l-aħħar tas-sena, però fil-COVID iż-żmien huwa iktar partikolari għaliex aħna għandna l-avvanzi għaddejjin il-ħin kollu. Jiġifieri d-data eżatta nkun nistgħu nħabbruha meta aħna jkollna l-komunika wkoll mill-Unjoni Ewropea u anke meta ikunu ġejjin propju dan il-vaccines. Punt importanti li semmejt inti huwa li bħalma nafu l-ewwel vaccine li probabilità li ħajkollna hija tal-Pfizer u din trid tingħata f'żewġ dożi. U aħna ħankunu żgur li aħna l-ammont li jiġi nkunu qegħdin ikollna biżżejjed biex aħna nkun nistgħu nlaqmu bit-tieni doża. Ħalli aħna persuna li tlaqqa mill-lum ikun jista' ikollu available merfuqa għalih il-tieni doża available biex aħna nkunu żgur li jekk inti tajt l-ewwel vaccine tal-Pfizer, inti t-tieni doża ħatkun l-istess tal-Pfizer. Dan huwa punt li huwa importanti ħafna u dan qiegħed hemmhekk ukoll fil-pjan tagħna. Bonġu, mela, persuni li jaħdmu fl-emerġenza kellmuna dwar nies ta' bej 20 u 30 sena li fiqu mill-COVID u llum qed jippreżentaw ruħhom fl-isptar bi problemi fil-qalb u l-pulmun. Tista' tagħti ħiel ta' kemm hemm każijiet bħal dawn u x'tip ta' problemi qed jiffaċċjaw? Fatti ġili semmejnija li l-COVID tista' tik dak li jgħidulhom il-long haul symptoms li jista' jkollok sintomi li persuna avvolja jkun fieq mill-COVID, ġivi aħna nkunu qegħdin ngħidulkom li huma recovered għaliex imbagħad huma jkunu għaddew
perjodu ta' żmien u anka t-test jkunu ħarġu negattivi, però jista' jkun li jkun baqa' xi ftit sintomi. L-iktar sintomi li huma komuni huma li jkollhom is-sola, nies li jibqgħu għajjenin u jħossuhom li ma jistgħux ikomplu bil-ħajja tagħhom ta' kuljum. Kellna wkoll nies li bħal tajjeb inti jista' jkollhom ukoll komplikazzjonijiet oħrajn forsi fil-pulmun u anke jekk ikollhom kundizzjonijiet tal-qalb ta' qabel ukoll ikunu qegħdin jista' jkollhom komplikazzjonijiet oħrajn. Però dawn huma numri li mhumiex daqshekk frekwenti. Niftakru wkoll li aħna importanti dawk in-nies speċjalment li huma kienu każijiet li kienu severi li huma daħlu l-isptar. Dawk in-nies li għandhom kundizzjonijiet mediċi jibqgħu wkoll isegwu l-kundizzjoni tagħhom ħalli jekk ikun hemm xi kundizzjonijiet wara li għaddi żmien dawn jiġu maqbuda mill-ewwel. La Paċ Television Malta, in-nisa tqal għandhom jieħdu t-tilqima u mistoqsija oħra fl-istrateġija tal-tilqima. L-anzjani li ma jistgħux joħorġu mid-dar, hemm xi ħsieb dwar li ma mod jistgħu jieħduha? Niftakru din it-tilqima għaddit minn diversi clinical trials u sa issa għada ma ġietx studjata fuq nisa li huma tqal. Allura wkoll il-kumpaniji li qegħdin manifatturaw dawn il-vaccines qed jgħidulna biex huma ma nafrux din il-vaccine dawk in-nisa li huma tqal. U mbagħad iżjed ma jgħaddi żmien bħalma jiġri dejjem vaccines oħrajn la darba mbagħad ikun hemm ukoll trials u iktar informazzjoni u mbagħad nkun nistgħu nkomplu nsegwu wkoll l-istruzzjonijiet li jgħidulna dawn il-kumpaniji wkoll. Issa dawn il-pregnant ma jkunux offruti din il-vaccine. Iva nafu għandna numru ta' anzjani li huma homebound, ġifieri dawn li huma ma joħorġux u dawn qegħdin ukoll fil-pjan tagħna ta' kif eventwalment aħna nkun nistgħu wkoll nilħqu lil dawn l-anzjani. Good afternoon, Professor Gauci, John Party from Love in Malta. If someone misses their COVID-19 vaccine appointment, what will happen to that dose of the vaccine, given that it needs time to defrost and can only be used within a specific time frame? Will it be thrown out or will it be administered to someone else? And will that person be obliged to join the second cohort in that sense with a different age group? My second question is about whether the vaccine will be available across all health clinics in Malta. Do they have the facilities to store it at cold temperatures? Or will people have to come to Mater Dei to get the shot? Thank you. Okay. Iva. Mela, bħalma tajjeb inti dan l-ewwel vaccine li ħajkonna din trid tinżamm f'temperaturi apposta, ġifi għandek l-ewwel temperatura tinżamm -70 u mbagħad għandek skont l-istruzzjonijiet kif hija għandha titħallat kif ukoll tiġi administrata lil persuni. U biex naqqat miż-żewġ mistoqsijiet flimkien, aħna għandna l-pjan kollu ta' kif huma ħajġu stored, għandna l-faċilitajiet fejn ħajġu stored u wkoll il-pjan ta' kif huma ħajġu qegħdin ukoll id-distributati u anka administers lil min inkunu qegħdin insejħulu. Niftakru li dawn ħajkunu qegħdin f'postijiet speċifiċi biex aħna nkun nistgħu nlaqmu u aħna wkoll ikollna l-preparamenti kollha meħtieġa biex ukoll nkun nistgħu nassiguraw li l-cold chain dejjem inżammet. Ġifieri hawnhekk mhux ħajkollna sitwazzjoni fejn inti jkollok il-vaccine available pereżempju mill-privat. Dawn il-vaccines ħajġu kollha għand il-gvern u ħajnataw lil kulħadd b'xejn u ħajkun qiegħed jammistrom il-gvern ukoll mill-entitajiet tagħna. Il-persuni bħalmet ħajkunu qegħdin jirċievu ittra id-dar dawk li jkunu eligibbli eventwalment biex intuhom id-data tal-appuntament, però wkoll ħajkollhom helpline fejn ikunu jistgħu jiċemplu li jekk għal xi raġuni f'dik id-data l-persuna li nkunu tajnieh għandu xi raġuni għalfejn ma jistax jieħu it-tilqima jew inkella forsi fil-ħodu huma jħossu ma jiflaħx u ma jkunx jista' joħroġ, ikun jista' importanti li jċemplilna. Niftakru nkunu responsabbli biex intom iċċemplulna ħalli aħna propju kif qed inti dik id-doża propju mbagħad nkun nistgħu ngħadduha wkoll il-reserve list li jkollna wkoll nies biex propju nkun nistgħu nagħtuha dawn il-vaccines nużawhom mill-aħjar li aħna nistgħu. Dawk kienu l-mistoqsijiet li kellkom intom, li qed jirriflettu ħafna mill-mistoqsijiet li qegħdin ikollna. Nixtieq nkompli nappella lil pubbliku li issa qegħdin noqorbu lejn il-vaccine, ilna dawn ix-xhur kollha nistennew din il-vaccine, imma
tul dan iż-żmien kollu issa sakemm eventwalment aħna ikollna dal-cover permezz tal-vaccines, importanti li aħna nkomplu nsegwu dawn il-miżuri. Miżuri li rajnihom li jaħdmu u noqogħdu attenti biex dan il-miliet ikun miliet li nibqgħu niftakruh li aħna kellna miliet differenti minn drabi oħra, però miliet li aħna proteġejna l dawk li jiġu minna. L-ECDC għadha kemm ħarġet dokument fuq x'jista' jiġri fil-miliet. U minn hawn nista' ntenni għaliex qed twissi lill-member states kollha, lilna l-awtoritajiet tas-saħħa pubblika biex inkomplu nenfasizzaw magħkom biex tieħdu ħsieb dan il-miliet. Għaliex jekk ħajkollna nies li ħajkunu qegħdin jitilqu minn dawn il-miżuri preventivi li aħna tallimna li jaħdmu, ħajkun hemm influss kbir ta' każijiet speċjalment fl-ewwel ġimgħa ta' Jannar, fejn inti kollok iktar każijiet li jimirdu, konsegwenzi li ħajkollna iktar influss ta' nies li jitlu l-isptar tagħna u sfortunatament iktar nies li jmutu. Dan kollu qiegħed fidejna, kull wieħed minna jista' jagħmel l-almu tagħna li jipproteġu lilu nnifsu u jipproteġu l dak ta' madwaru. U jalla aħna ngħaddu dan il-miliet ukoll li dawk in-numri li aħna qegħdin bil-mod jinżlu jibqgħu jinżlu. Ringrazzjakom.